Mela huwa ta' pjaċir kbir għalija li nsellem lill-komunità skolastika, lill-istaff, lill-kapijiet, lit-teachers, lill-istudenti tal-kulleġġ San Ignazju ta' Loyola. Illum ħadd pjaċir insir naf li segwejtu l-qudiesa li xandarna mill-kurja tal-Arċisqof insertat kienet il-festa ta' San Ġwan di Capestrano li kien jgħix qabel San Ignazju ta' Loyola. San Ignazju ta' Loyola għex 100 sena wara San Ġwan ta' Capestrano, kien jgħix fis-seklu 16 u kien ukoll qaddis li fil-Knisja tagħna ħafna talim sabiħ fuq kif narfu ir-rieda ta' Ġesu u nażlu it-tajjeb mill-ħażin. Jiena nawguralkom ħafna għal din is-sena skolastika partikolari għaliex il-pandemija tal-COVID-19 qed toħloq komplikazzjonijiet fil-ħajja, qed nieħu pjaċir ninnota imma li jgħiduli kemm intom dixxiplinati, kemm qed tirrispettaw u tgħożu għal xulxin, anke fl-użu tal-maskra pereżempju, fis-social distancing u jekk ikun hemm bżonn ukoll fil-distance learning. Imma jiena nawguralkom li tieħdu pjaċir bil-preżenza ta' xulxin għax waħda minn l-affarijiet sbieħ li qaluli dwarkom u dwar ħafna studenti hija l-ħeġġa tagħkom li terġgħu tkunu flimkien fil-komunità tal-iskola tagħkom. Jalla din tallimna kemm hu prezzjuż li nkunu flimkien u kemm hi ħaġa sabiħa nieħdu ħsieb xulxin. Imberikkom u nawguralkom mill-qalb sena skolastika mill-isbaħ. Awguri.